Nersa lejlartal ħanati imawġi li Kristu Rebbi. Id-dawti għaj inti għaj meċċej, titlaqni xax jindajef mulej. Nersa lejlartal ħanati imawġi li Kristu Rebbi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kum il-koll. Nisħuti minn qalbi nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum il-jum tal-ħamejs xi pajjiżi illum għadhom jiċċelebraw il-festa tal-korpus tal-ġisem u d-dem imqaddes tal-mulej. Aħna u Malta niċċelebraw għal-ħadd ġej jekk Alla jrid. Eżisħuti, pero l-ħamejs għandu jkun jum li dejjem ifakkarna li Ġesu propju bħal dan il-jum fil-għaxija ħallilna dan is-sagrament tant għażiż li huwa l-Ewkaristija li huwa l-aktar sagrament importanti u x'hekk għaliex fil-waqt li fis-sagramenti l-oħra Ġesu jagħtina xi grazzja speċjali, f'dan is-sagrament Ġesu jagħtina lilu nnifsu. Ejjew għalhekk eżisħuti, f'din l-Ewkaristija l-ewwel qed ngħidulu grazzi ta' dan id-don tant kbir u kull nhar ta' ħamis ukoll eżisħuti importanti li ma nitilfux it-tradizzjoni li u xek nitolbu għal-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji u nitolbu għal-vokazzjonijiet, ma' speċjali vokazzjonijiet saċerdotali biex fid-dinja kollha, ma' speċjali nitolbu għal-pajjiżna il-Knisja ma tkunx nieqsa minn għatta saċerdoti qaddisa u xek li jservu lil-mulej u l-poplu tiegħu skont il-qalb tal-mulej. Nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lil-mulej għal ħtijietna. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbejn u taħfrilhom mulej ħniena. Mulej ħniena. Int ir-rajjiet tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-rbieħ ta' ħutna, Kelina u Toni Kassar u Luċija Stellini. Nitolbu. U Alla, il-providenza tiegħek tqassam kollox bordni li qatt ma jinkiser. Fiċċo kontana nitolbuk biex tbiet minna kull ħsara u tatina kull mawta fejda għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għali mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu Timotju. Eżis, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David, skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit ta' ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox mnieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dak li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu is-salvazzjoni li hi ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Dini kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu għad ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar għad insaltnu miegħu wkoll. Jekk nixħduh jixħadna hu wkoll.
jekk noqsu mill-kelma li tajna u jibqa' jżomm kemtu, għaxu ma jistax iqarraq bih innifsu. F'dan fakkarhom u iddibhom sewwa quddiem Alla li ma joqogħdux jintilfu fi kwistjonijiet dwar kliem li ma jiswa xejn ħlief biex jagħmel ħsara u lil min jisimgħu. Għamel mill-aħjar biex iġib ruħek quddiem Alla bħala bniedem li għadda mill-prova, bħala ħaddiem li m'għandux mniex jistħi li xandar bir-reqqa il-kelma tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj il-Alla. Najdu flimkien. Triqatek mulej arrafni. Triqatek mulej arrafni. Triqatek mulej arrafni. Il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Triqatek mulej. Li ma wieħed Israel, il-mulej Alla tagħna mulej wieħedu u int għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb sewwa qiegħed tgħid Mallem. Għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li m'hemmx ieħor ħliefu? Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha u tħobb lil għajrek bħalek innifsek u aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu m'intix il-bot mis-saltna ta' Alla u ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Kieku jkollna nagħmlu eżami lilna nfusna. X'inhu l-eżami? Li nippruvaw kull meta niġu għal quddiesa li nittama li jkun sekwejt mhux kuljum. X'inhu ħorġu għal quddiesa ngħid li l-nifsi x'kien il-qari tal-lum? Għalmenu x'niftakar mill-qari tal-lum? Għax eżis ħuti faċli jiġrilna tinsew xi waħda mit-tentazzjonijiet il-kbar tax-xitan hija dejkta li jipprova jtellefna l-grazzja tal-Alla. U l-grazzja tal-Alla taslinna l-ewwel qabel kollox permezz tal-kelma tal-mulej ta'. Kelma tista' tibdillek ħajtek. Kelma tista' tibdillek ħajtek. U x-xitan jagħmel minn kollox biex itellifilek. U itellifilek mhux bil-fors billi iħajrek ma tiġix knisja xi ħud jagħmlilhom hekk. Imma xi ħud jiġu l-knisja
U x-xitan jipprova iwaslek biex minn waħda tidħol minn waħda toħroġ kif ngħidu u hekk. U l-kelma tal-Alla ma tħallix il-frott tagħha. Il-Bibja stess tgħidilna u hekk il-kelma tal-li jisab ħax-xita li tinżel mis-sema biex issaqqi l-art biex iż-żerrija timbet u tikber u tagħti l-frott. Però jekk l-art tkun imbalta għalxejn tagħmel ix-xita. Pereżempju, eżis ħuti kemm hu sabiħ l-ewwel qarri li smajna llum. San Pawl kważi ġabar fi ftit kliem il-messaġġ nisrani. Għażejs qallu lil Timotju, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, l-iktar ħaġa importanti, Ġesu Alla, li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit fil-ktajjen. Min jippretendi li jgħix ta' nisrani mingħajr it-salejb u mingħajr it-batija żisħuti ma jafx x'inhu jgħid. L-istess sens komuni jgħidlek no pain, no gain. Ma tista' takkwista xejn f'din il-ħajja mingħajr sagrifiċċju u tbatija. Issa l-ħajja nisranija ukoll. Min jippretendi jew jaħseb li għax ikun nisrani u jgħix nisrani tajjeb għalli jisu se jifrixu xi tapit aħmar qudiemu fejn kollox ikun sew. Ħafna tbedu mill-fidej għax Alla ma jagħtihomx dak li talbu minn għalina. U ninsew li kultant Alla ma jtinix dak li nitolbu għax iħobbna għal ġittana biex norbtu qalbna miegħu mhux ma dak li hu ta' din id-dinja. Eżis ħuti faċli kultant neqgħu fit-tentazzjoni nibdew naħsbu li Alla huwa qisu mhux magician u x'hekk. Imma l-kelma tal-Alla mhix marbuta jgħidilna San Pawl minkejja li hu marbut fil-ktajjen. Ma jitlef qatt l-opportunità li jwassal għall-kelma tal-Alla. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar jgħidilna l-imħabba ta' dawk li Alla ħażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li jital glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Kemm għandna dan l-entużjażmu ta' Pawlu aħna li l-kelma ta' Ġesu li lil Ġesu nwassluh lill-oħrajn eżis ħuti. Kif jista' nisrani u xek jingħalaq fih innifsu u l-grazzja tal-Alla jżomm għalih biss. Hija kontradizzjoni. In-nisrani li jagħmel hekk ikun beda t-triq tat-telfien eżis ħuti xek. Ikun beda t-triq biex jispiċċa biex jitlef il-fidju stess. U xek, eżis ħuti. Din il-kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu, xi ġifieri meta San Pawl jgħidilna aħna mitna miegħu. Fil-magħmudija aħna mmutu ma' Ġesu. Għad ngħixu miegħu wkoll kien ingħaqdu ma' Ġesu permezz tal-magħmudija li mbagħad titwassalna biex ħajjitna kollha tkun magħquda ma' Ġesu u x'hekk. Jekk aħna għad ngħixu miegħu wkoll, jekk insofru bis-sabar, jekk ngħixu miegħu, għad insaltnu miegħu wkoll jgħidilna San Pawl. Is-Sant tal-lum qalilna triqatek mulej għarrafni. Dik hi talba sabiħa tan-nisrani veru, mulej jurini t-triq tiegħek, mulej jurini r-rida tiegħek. Jiena irrid nagħmel ir-rida tiegħek, mhux nagħmel il-pjanijiet tiegħi. U dak li jidirli jien, bad niġi quddiem il-mulej u nippretendi li mulej jibirek il-pjanijiet tiegħi. Dik mhix ħajja tan-nisrani. In-nisrani jgħidu mulej jurini t-triq tiegħek, triqatek mulej għarrafni. U dak li ġara fil-Vanġelu tal-lum. Dan il-kittieb li resaq lejn Ġesu għallu aħna għandna ħafna speċi regoli u kmandamenti li huma l-iktar importanti. U Ġesu kien ċar. Il-kmandament tal-imħabba jiġi l-ewwel qabel kollox, ħobb lil-mulej Alla tiegħek. Isma' Iżrael din il-lut kienu jafuha sewwa din jirrepetuha ma nafx kemm il-darba kuljum. Isma' Iżrael il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu. U int għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha, però l-lut kienu jieqfu hemm. Ġesu żied biċċa importanti ħafna. U t-tieni hu dan, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ara x'qallu issa. Ma hemmx kmandament ieħor Ġesu t-tnejn jagħmilhom wieħed akbar minn dawn. Ma tistax tħobb il-Alla ma tħobbx lil-għajrek. Kif ma tistax tħobb il-għajrek ma tħobbx il-Alla ta'. Min jitbiet minn Alla l-imħabba ma jibqax jaf x'inhi Jeżis ħut. Jaqla' għajnejk minn fuq is-salib ta' Ġesu ma tibqax taf tħobb. Dik hi l-ikbar trabilla għandha d-dinja tal-lum.
kulħadd jixtieq min iħobbu u kulħadd jaf li l-imħabba sabiħa. Imma x'ma ngħixuhiex għax nitbedu mill-mulej. U għalhekk Ġesu, għalhekk imbagħad il-kittieb wieġbu sewwa qiegħed tgħid Mgħallem għandek raġun tgħid li wieħed hemm, dawn huma żewġ tuċuħ tal-istess munita. Ħobb lill-Alla u ħobb il-proxmu u l-bqija. U Ġesu jfaħru. Jalla aħna ikun jistħoq in-neżis ħuti l-istess tifħir tal-Ġesu. U x'hekk għaliex ta' bilħaq l-iktar ħaġa importanti f'ħajjitna tkun li nħobbu l-Alla u nħobbu lil xulxejn. Dan li jott l-affarijiet l-oħra huma sekundarji għal dan. Nitolbuh lil Ġesu jagħtina l-grazzja li ngħixu l-kelma tiegħu il-jiem kollha ta' ħajjitna. Kieġobkom nqmu bil-wieqfa? Ħuti, biex nidħlu fis-saltna tas-smewwiet iridu narfu kif Alla jħobbna fibnu u nħobbu kif iħobbna Kristu. Inresqu quddiem il-mulej dawn it-talbit tagħna u nitolbu. Mulej, kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek flimkien? Mulej, kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għallimhom din kollha sabiex ixandru lil Kristu u l-Evanġelju tiegħu bil-ħajja tagħhom nisranija nitolbu. Mulej, Kattar l-imħabba fil-poplu għal tiegħek. bnedmejn li għalkemm għadhom ma rċevewx it-tħabbira tal-Evanġelju jgħixu l-imħabba tal-proxmu sabiex jaslu għal verità sħiħa nitolbu. Mulej, kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għal miż-żewġejn insara sabiex isaħħu l-għaqda tagħhom permezz tat-talb nitolbu. Mulej, kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Poplu tiegħek. Għalina sabiex il-fidi tagħna ma taħrabx il-problemi tal-ħajja ta' kuljum u permezz tagħna Alla iwieġeb għal krejb tal-imsejknejn nitolbu. Mulej. Mulej, Grazzi Mulej tal-li tajtna din l-Ewkaristija, din l-grazzja tant kbira, l-ikbar waħda l-oġbuk tatina li fija tatina lilek innifsek. U llum il-ħamejs nitolbuk għal-qdusija tas-saċerdoti tar-reliġjużi tal-missjonarji. Nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet Mulej. Nitolbuk għal-familji tagħna li jridu jkunu dik l-art tajba li fija tiżra ż-żerrija tal-vokazzjoni Mulej. Nitolbuk għall-anzjani, għall-morda, għal persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli Mulej. Nitolbuk għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa ma ninsew qatt lil dawk ħutna li għaddejjin minn xi mument qiebes fil-ħajja, mument mudlam, forsi xi djufija mentali, xi mart mentali, depressjoni jew mart ieħor. Ħanitolbu għalihom però mhux biss, nurruhom li nħobbuhom. Alla jrid jinqeda bina biex iwassal l-imħabba tiegħu lejn l-oħrajn. U msika naħna jekk Alla ngħidulu le, eżis ħut jax fuq hekk għad jiġġudikana. Ħanieqfu fi-skiet u lil Mulej nofrulu t-talba personali tagħna. U Alla, bil-kmandamenti tiegħek inti ġġedded fina s-sura li tajtna fuq iġbija tiegħek, ilqa nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u għamel li bis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek neqilgħu minn għandek id-don tal-imħabba bi Kristu Siedna. Amen. Ħobxun bit edin nofrulek Alla kbir Missir ħanin, ħobxun bit, rigal tamħabba, għalna mħabba rrit intik, birek int il-ferħ tal-bnidem, u fidwejja rodlu slim, ħatkun ħajtu kollati jek tina l-qawwa ta' blatmi. Siralina x-xorb tar-ruħ, imbierek Alla għal-dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna, li uniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafhom bejn
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Kulna tama fit jubitek mulej, nersqu lejk bl-offerti tagħna u nqedwhom fuq l-altar imqaddes, għamel li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Narfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew. Mulej, Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwient mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irbieħ ta' ħutna Kalina u Toni Kassar u Luċija Stellini. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu
ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħanniex f'tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna, nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla Li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi. u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu. Tina l-ħlewa tal-ilsna tas-sema biex il-ġihli jixraqlek natuk. Għal-bħanina li tader li taħfer kif ħabbet Itna nishtiqu nħobbuk Għalbim qazza ta' Ġesu Liberik titfalġ kejkni Kebbes fina nar tamħabtek Zomna miegħek imħadni biex tifdina mill-jasar ewlieni ta' missirek l-amara ħallejt. Int li taxxa is-sema biġmilek ta' suritna fil-far inħbejt Qalbim qazza ta' Ġesu Liberik titfaċ kejkni Kebbes fina nar tamħabtek Zomna miegħek imħadni. Nejdulu grazzi bil-qalb il-mulej, joġbu jiġi ġewwa fina xi grazzja kbira żisħutej, hija dejn
Mu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, min ladu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddis intijek nfaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mexxina mulej bl-Ispiritu qaddis tiegħek int li titmana bil-ġisem u d-dem ta' ibnek u għamel li aħna nisqarruk u nfaħruk mhux bil-fom u l-klim biss, iżda bl-emilu tas-sew biex jistħu ilna nidħlu fis-saltna tas-sema bi Kristu Siedna il-mulej ma'kom. Ħanejdu bil-qalb fl-imkien tliet Ave Marijiet fġieħ it-tlet ijiem l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nofruhom hekk għal dawk li l-iżjed jaħtieġu t-talb tagħna bħalissa u biex aħna nkunu nsara veri, insara li jkunu l-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlofalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlofalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlofalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt O Marija li tħallit d-dinja mingħajr teba, aqlanna l-grazzja noħorġu minna minna. Madonna ta' Pinu sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom, Miegħek u ukoll. jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj U lill-Alla. l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Lilek ukoll. Lilekom Alla baxqa jinselmulek, xin tfittxi l-odwa l-anjan għannulek, bil-fer bilek